أنا لسيفتك صيف جراتسي كل هات لدي مانا واسال نستبج اللقاكم اللوم مع البيرسون تالي ميس دان سيفتك صيف وفي الفات تسا نلقى مياي وكل دان الصيف في السر شهاج هو سبيتشيلي اللي هنسونا فوق الفي من اونا في السكوندي وهرا سينيوري ناتو مهبا للين كيركوب لقى دمانا للفاورين لكيركوب ايتان ياكو كيف انتي؟ فايتين تور كيف تفصف والجسكي؟ طيب هفنا نشيلي او نعرى علمة فوق على بتي تتحرس البول ونماجناها هي شورتا تماجنا شورتا هي كم مهل فايت رايت كيف انتي؟ ملا للأكل مياونك سلاش زمات تايت على بيريخ حبال يا وريخ زمات تايت ملا ما يمبورتاش بودي بودي فوق الروزة بودي فوق الروز كيف انتي؟ شي مقلب طيب عطلي وينا دا الصيف دا الصيف هو سبيتشالي عليك Iva, da sajf, sajf tam istriħ su post. Uwa sajf? Għadu ma sajrafxe. Uwa sajf tam istriħ, għalfe, xa dik kem graduajt? Iva, għaddew ċapter daqxajn intensif fil-karriera oħra tijaj. Nafa xil għak għaddeja zmin u kull dabba tiġi f-sibtek naf illi dejem għaddeja. Dejem issa skantarina, kull minn il-saqsin najdlu fadalli, fadalli. Fadalli, fadalli, fadalli. Missa wasalt fl-aħħar għall-inqas li fadal huwa issa ċ-ċirasa ta' fuq il-kejk u forsi nibda nagħmel xi ħaġa li dejjem xtaqt nagħmel ukoll. Li hija? Relatat mal-liġi li naħdem ta' avukat. Doktor Lin. Kif tkun kieku? Doktor Fawre jew Doktor Lin, x'tippreferi? Jiena meta żewġ tajt il-kelma tiegħi li ħankun miż-żewġa lil Antoine Fawre, allura xtaqna li l-familja tagħna taqa' taħt l-isem Fawre. U nġor il-fawra miħaj anka jissa bil-kizba li għamil tax thanks to him u koll u kemmi li naflil u dajem il-support jani u għandix għalfejn uqt nitkellem fuq Kirkop u fawre jina jina u naħseb li min jafni jamlux bija daw laffarijiet. Kelmitni ta' avukat, smajtuwa intom stess. Jina fil-fatta unek għanna ħames putruni vojta li ħajint lew dal-waqt. Bnis li jafu sew li l-Lin, ħbib, għanna wkoll neighbor tal-Lin u għanna wkoll propju min li qiegħed ukoll fuq il-lift ta' sibtek li magħhom. Sinjuratu merħba mill-lift ta' sibtek il daw in-nies li propju qegħdin hawnhekk magħna u jinsabu kollha preparati. Mela qafsu in-numru 0, mela ħalli narawhom. Ġejjin mill-lift fil-fatt li daw huma Lizzy, għandna lil Edwin, għandna wkoll lil Marcel u x'hekk għandna lil Josephine u għandna wkoll propju lil Joan illi hija neighbor. Hemm huma fil-fatt huwa tajjeb illi nsiru nafuhom aktar u nafu lil-Lin permezz ta' daw in-nies illi huma viċin tagħha. Mela dik hija Lizzy, għandna lil Josephine illi tinsab hawnhekk poġġu, għandna lil Marcel, għandna wkoll lil Joan u lil Edwin. Illi kolla preparati biex nsiru nafu dwar Lizzy. Mela, dwar Lin, ħan saqsi lil Lizzy li xi tgħidli? Xi tgħidli fuq il-mama hi. Kif tmur magħha, rajt? Mhux ħażin. Mhux ħażin dik il-mhux ħażin issa m'intix konvint għalfej tirrabja miegħek hekk disċiplinata l-mami. Nimmula u tirrabja ftit. Imma x'tix tixtieqlek il-ġitu. Eh? Inti naf illi għal-mużika tħares lej il-mami u lej id-dedi u koll, l-familja kollha tagħkom, għax intom ġejjin minn familja ta' mużiċisti verament tajbin. U jkolli nsaqsik naf illi ħadd scholarship, u għajdin naqra x'ħadd tagħmel eżatt. Irbaħt scholarship tal-master classes u ħammur l-Italja f'Awwissu. F'Awwissu. Proset. Ġifiri dal-waqt li l-aħħar ta' dan ħadd mur hemmhekk fil-fatt minn ofsitti moħra se ta' inawguralek. Naf illi l-mami ħatejnek żgur minn dan l-aspett. Għax il-mami kollox kienet laħħa. U dak sabiex. Għax il-mami miskina suppost mhux miskina Lizzy, miskina suppost għandha żmien ta' mistrih ukoll. Allura l-mhux ħażin tagħha nista' nimmaġina għalfejn. Għax issa li rebet l-iskolarship ħadd bagħti iktar għax trid tistudja iktar il-pjanu. Għalt li mela mhux mistrih ħajkun da s-sajf. Imma mhix ta' iktar dbatik. Ħana wgurawlek għaliex żgur illi hemm ħafna x'titgħallem u żgur ħaġġib ħafna affarijiet miegħek. Mela Marcel, tiddeskrivi li l-Lin, xie tajli? Le, jena għajna konna minna program fuq television darba u nistanajt fi biex nfaxħar ftit l-ewwel. Professjonali ħafna, vera, kollox organizzat. Dejjem blezat. Waħda mill-affarijiet li nistanajt ukoll li d-dar tagħhom għandhom iktar pjanijiet mill-platti.
meta kien joħodu l-kalkara ma konx naddem il-kuruturi, inta taddem minn fuq pjanu, da skem kellhom pjanijiet u hekk. Għax għandu ma nidoq ukoll. Ma di xi kif inhi iktar pjanijiet mill-platti għal. Mill-platti, għax kullhom kien pjanijiet u work u dan u strumenti u affarijiet. Eh, mhux ma tafx is-sajjar, għax dak il-fajl. Konġejali hawn ukoll. Ma s-sajjar mhux bil-plat, bil-borma. Għalhekk biex ngħidilek bl-Ingliż xi kant cook to save her life. Bara forsi tal-met issa. Tal-met il-mami. Mux bajda. Tajba, sa, iktar ħermu. Le, fit tisina fliqat ma kienet timbrilla, fat ma nix nisfida xkwanda mill-ek l-sfida tisina ma. Le, tajjeb. Fjalek ġejt. Talmet, aħjar. U hija dejjem hemm il-proċessu. Li zit ħobbu l-ikel tiegħi, allura. Għal-inqas, hekk tajb, li liġi tajjeb. Ġowen, inti ta' fil-lin, inti kont ġirien, ta' fil-lin ħafna żmien ilu. Żgħira kif kienet li naqra fuq it-tfulija tal-lin? Il-lin inni nafa kważi kważi qabel mal-mami tagħha kienet pregnant, naf il-mami tagħha kienet għadha ħatiżżewweġ il-mami tagħha nafa, mbagħad kellha lil ħuha, mbagħad sirna nafu li l-mami tagħha ħajkollha baby ieħor. U jien ta' kont għadni żgħira sew u dejjem nistenna. U fl-ulju ġiel aħbar li għanna l-lin maħna. U minn dak iż-żmien jiena u l-lin bajna inseparabbli. L-lin kibret. It-tija pariri? Ħafna. Ħafna. Mill-li naf jiena u fej ma nafx jiena niddiskutu x'wieħed jista' jirranġa. Iva, iva. Forsi mhux dak il-ħin. Imma eħe, lin mara apparti li jibrava fl-iskola hija mara tal-affarijiet tagħha ħafna, she's very smart u dejjem tagħmel dak li huwa l-aħjar mhux għalija għall-familja. Li hu tajjeb għalija dak jiġi wara. Edwin? Lin nafa l-Education 22 kienet ovvjament taħdem l-Education 22 u jiena kont noħsib mill-lenti ta' trade union. U apparti hekk kont noħsibhom bħala ħaddiema. Attendejt għal diversi programmi tagħha wkoll, kienet tista' nimur fuq il-programm u konna niddiskutu affarijiet in relation mal-liġi. U meta qalt li għandha ħsieb tagħmel kors. Kont se tagħsik qed diġà bil-ħsieb dak iż-żmien jew? Le, bħala persuna li tippreżenta l-programm konna neħtlu f'ċertu aspetti tal-liġi, tal-liġijiet u anke jiena minn l-enti ta' trade union. U meta qalt li għandha ħsieb tagħmel kors u semmiet li l-liġi jiena qed dinja kandidata illi żgur se tasal għal destinazzjoni finali tagħha. Kien hemm ħafna studenti aħna naraw diversi nies, tintaqma' diversi nies illi ikollhom ħafna aspirazzjoni imma mbagħad forsi l-karattru ma jkunx jaqbel mal-kors jork. U meta qalt li jiena nkoraġġejtha ħafna. Flimkien sibna diversi problemi fuq il-post tax-xogħol, għax kulħadd jgħin jgħidu ikun hemm minoranza ta' nies jippruvaw jaqtawlek qalbek jalqulek il-bibien. Però bil-karattru tagħha li għandha strong character u jekk tiddeċiedi fuq xi ħaġa u mbagħad tasal għad-destinazzjoni finali, jiena nkoraġġejtha u support jgħidha f'tul jgħin jgħidu tul daw il-kors. Josephine? Inti ilek tafa wkoll? Jini li nafa minn meta nħaqt assistant director fit-taqsima tal-scholarships u meta mort speċi li kont qisni hekk nist naħseb li hija differenti. X'idea kellek qabel ma sirta fil-lin? Li forsi daqsxejn superva li tittamel ta' rasek, ma mbagħad meta bdejna nitkellmu. Sir naħbib mill-ewwel nistgħu ngħidu, u spex isma' di down to earth ħafna, tipprova tifhem il kulħadd, tkomplima kulħadd, tagħti suġġerimenti tajbin lil kulħadd. U ġili kollok hekk xi argument mal-in, pereżempju, ma taqblux xi ħaġa. Ma jkunu argumenti tax-xogħol fejn qed tara mod jien qed nara mod ieħor, imma tnejra jibsew allura naslu. It-tnejra skom jibsew taslu. Interessanti di. Għax ikun qed nifmu xurxin. Għax il-punto di partenza dejjem tkun intenzjoni tajba. Meta persuna jkollu intenzjoni tajba, argument mhux ġlieda. Argument inti trid tasal u mbagħad issib kompromess. Ħafna jikklassifikaw argument ma' ġlieda, ġlieda jekk tħallija teskala. Ħan saqsikom din mbagħad wiġbuni wara jekk tisimgħu lil xi ħadd jgħid kontra lin. Xi tkun ir-reazzjoni tagħkom mhux għall-issamma, jaħsbuha wiġbuni u anke wkoll ħan isimgħu għax kollha għandhom parir x'jagħtuk.
u kollha preparaw pariri li ħankunu nafu dwarhom, inklużi t-tifla, mill-hawn ftitor. Però ħanitolbok il-mużika, naf il-mużika tibqa' hemmhekk u kif semmejt l-ewwel hija parti fundamentali mill-familja kollha, però il-kant ukoll. Fil-fatt dilemma kon qegħdin nitkellmu jien u Edwin għax wara sitt snin jibda jgħid li mmatlux jekk xi ħaġa li ħadd ikkompromettili l-mużika. Nażel lila l-ewwel anke li għamilt sitt snin nistudja, xi ħaġa li tkun fid-demm u ma nistax ngħix mingħajra. Mhux ħadd kantanna sabiħ illum? Illum cover version, like a prayer. Immorru naqra lura għal-lejti. Sabiħ, sabiħ ammens bla ta' ġobni u ndedikaw wkoll il-dawk in-niskola din jarawna